Il-kap nazzjonalista Adrian Delija reġa' ddikjara li m'għandux flus. Fid-dikjarazzjoni tal-assi parlamentari, Adrian Delija reġa' ddikjara mill-ġdid li m'għandux flus fuq ismu. La flus imġemmajn la fil-banek lokali u lanqas barranin. Fl-aħħar dikjarazzjoni finanzjarja tiegħu għas-sena 2019, Adrian Delija għalli għandu dejn jammonta għal 626,000 euro. Delija ddikjara li hu għandu sehem f'atta proprjetajiet fosthom isma fl-Imġar Development Limited. Dan il-proġett kien taħt il-lenti wara l-waqa' lura fi ħlasijiet tad-djun mal-bank. It-Times irrappurtat li s-sena li għaddiet Adrian Delija kien qalli għandu madwar 9,000 euro fi ħlasijiet obbligati li jonora kull xahar. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li ma jistgħux jifhmu kif Adrian Delija li fuq livell ta' individwu għandu dejn kbir jista' jsolvi djun li għandu l-Partit Nazzjonalista li ġie rrappurtat li ammonta għal 34 miljun euro.